Kmieni 2 filgħodu il-vapuri tal-Gozo Channel kienu jinsabu weqfin. Diversi Għawdxin infurmaw lill-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News li skont l-informazzjoni li jinғataw il-ħaddiema ħarġu fuq strajk. Il-kumpanija kellha żewġ vapuri marbutin iċ-ċirkewwa u l-ieħor li kien hemm l-imġar ma kienx qed jabbi karozzi. Hawn kju twil, il-vapur tas-7 s'issa ma telaqx, għalulna n-nies li tkellmu magħna. Fil-fatt kellhom idoqqu 8 biex deru l-ewwel movimenti fil-port tal-imġar. Bil-vapur li kien skedat jitlaq aktar minn siegħa u 15-il minuta wara. Dan ikkawża skarriġ kbir għal ħaddiema Għawdxin u l-istudenti li kienu qed jaqsmu lejn Malta. Kelliem għal UHM Voice of the Workers spjegalna kif huma ilhom ix-xhur jippruvaw isibu soluzzjoni għal sitwazzjoni ta' diskriminazzjoni bejn il-ħaddiema, fejn ħaddiema tal-Gozo Channel u oħrajn tal-kuntrattur li qed jagħmlu l-istess xogħol għandhom pagi u kundizzjonijiet differenti. Minkejja tentattivi mill-union sabiex jintlaħaq ftehim mill-aktar fis possibbli, jidher li l-partijiet konċernati m'għandhomx interess li din is-sitwazzjoni tiġi riżolta. Il-union saħansitra talbet li ssir laqgħa urġenti 3, iżda minflok ġiet aċċettata din il-proposta, il-Gozo Channel qabdet il-ħaddiema tagħha jagħmlu x-xogħol tal-ħaddiema tal-kuntratturi. Net News informat ukoll li l-ħaddiema kellhom laqgħa nhar il-Ħadd rigward il-pagi u l-kundizzjonijiet li ma laqa intemmet mingħajr qbil.